applaus mega Jules Verz. Oh, smajna meg the fine panda. Proszę. Naddu għal kantanta li jmiss u fil-fatt miġdin senil għamana fuq il-barmina u ftit kien ieħor lill-ħabiba tagħna Rizzjan li settina kanzunetta verament mill-isba, kanzunetta patriottika l-aħħar inkitbet il-kompożizzjoni tal-bravu Sami Galja u l-lirika tal-mara ta' Sami Dorin Galja, referi għal kanzunetta li aħna nafuha bħala lill-art velini, jisima Malta. Signori Rizzjan!
l-interpretazzjoni mill-aqwa emetta tal-kanzu dettali fl-1997 għall-Ingilterra kienet repet il-Eurovision Song Contest. Intant, smina u ftit ieħor se nsejħu fuq il-palmiġdi lill-ħabiba tagħna il-kantanta Thea Garrett u ma jistax ikun li ikolna lill-Thea hawnhekk magħna llejla u ma nitolbuhiex tkantalna l-kanzunetta tal tal-qalbna My Dream. Signuri Thea Garrett! See you.